Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Insellem lilkom it-telespettaturi u nilqawkom għal 5 episodju mis-sensiela Int Min Int. Minn problema fuq sapuna għal caveman modern. Illum id-diskussjoni tagħna ser titratta dwar is-sapun. Sapun illi huwa magħmul minn ingredjenti naturali però jiġi forom differenti. Forsi l-maħniex daqstant familjari magħhom. Iktar tard matul il-programm ukoll għandna feature interessanti ħafna. Se niltaqgħu ma' raġel illi sallum il-ġurnata għadu jgħix ġoar u ħanaraw ukoll il-mod sempliċi ta' kif jgħix u illum il-ġurnata wkoll. Fis-sezzjoni tal-mużika fil-programm tagħna llum se niltaqgħu ma' kantawtriċi żagħżugħa. Se nisimgħu silta mill-mużika tagħha u anke mill-album il-ġdid li għadha kif toħroġ u mbagħad ukoll se insiru nafu lilha permezz tal-mużika tagħha. Nixtieq ukoll infakkarkom sabiex titlu fil-page tagħna dak li qegħdin taraw bħalissa fuq set tat-televiżjoni tagħkom sabiex ukoll isiru tafu x-xogħol tagħna l-istudenti ġewwa l-kumpless tal-MCAST. Għaldaqstant ħanibdew mill-ewwel bil-programm tagħna llum billi mmorru naraw dan l-ewwel feature dwar is-sapun. Fil-qalba ta' Sliema, wieħed isib ħanut kemm xejn ċkejken, mimli rwejja aromatiċi, kuluri vibranti u tbissima li tilqak. Dan huwa l-ħanut fejn isiru varjetajiet ta' sapun u prodotti kosmetiċi magħmulin biex isebħu d-dera tal-ġisem u jżommu l-ġilda b'saħħitha. Kull rokna ta' dan il-ħanut hija mimlija u mżejna b'sapun li jsir bejn dawn l-erba' ħitan. Kull prodott huwa magħmul minn oġġetti naturali bħal ħarrub, larinċ, noċe muskata u kannella fost oħrajn. Żied magħmulin minn bażi veġitali li huma aċidużi jitħaltu mal-idrossidu tas-sodju, magħruf aktar bl-Ingliż bħala sodium hydroxide li huwa alkalin. L-idrossidu tas-sodju jitħallat mal-ilma biex jilħaq it-temperatura preċiża. Ma' din it-taħlita jistgħu jiżidu wkoll ċertu essential oils u fwejjaħ. It-taħlita mbagħad titqiegħed fil-forma u titħalla għal 24 siegħa. Wara dan il-proċess, is-sapun ikun lest biex jintuża. Proċess metikolus li jeħtieġ il-paċenzja, iżda fl-aħħar mill-aħħar jinġabru l-arti, s-saħħa u l-vanità kollha f'sapuna waħda. Ekku lura fl-istudio u s-saman għandna l-żewġ mistiedna tagħna tal-lum lil Mr. Michael Kassar, kap ta' direttorat ta' sorveljanza tas-suq fih dan l-Awtorità Maltija għall kompetizzjoni u affarijiet tal-konsumatur. Insellimlek u għandna wkoll il-Mrs. Charlene Merċija. Nsellmilkom u grazzi wkoll tal-ilqattu l-istedina tagħna. Ringrazzjaw lilkom. Mela, Charlene, ħanibda minnek. L-ewwel nett, taħseb li hemm bżonn ta' prodotti bħal daw fis-suq Malti? Ija, mela, xiex le. Xi ħaġa li la teżisti għal dan l-aħħar 15 snin madwar id-dinja, ġifieri di xi ħaġa mhux li qed nivvinta r-rota li qed nagħmel jiena. Differenza li Malta bħas-soltu ndumu daqsxejn to catch up ma' dawn l-affarijiet. Ovvjament importanti li jsiru jkunu magħmulin minn nies li huma professjonali u jafu x'qegħdin jagħmlu. Forsi ħafna jaħsbu li billi tniżżel riċetta minn fuq l-internet tkun safe u tista' taqbad u tagħmilha on the market kif trid, mentri jinvolvu anke ċertu
testijiet u ċertu knowledge tal-prodott li qed tagħmel billi naturali ma jfissirx li inti għandek tabbuża mill-ingredient. Imma at the end of the day, l-democracy, id-dinja l-lum il-ġurnata risqa l-affarijiet li huma magħmulin b'affarijiet naturali, li forsi huma wkoll li jidhru attrajenti, għax fl-aħħar mill-aħħar lajn tiġbed, jiġifieri kulħadd jħobb jaċib xi ħaġa sabiħa. U ovvjament kif qegħdin ngħid hija xi ħaġa li inni nagħmel għal diversi snin u li qed nara an increase in demand għalihom mhux. Michael, l-opinjoni tiegħek dwar daw il-prodotti? L-għonet, ġifieri aħna maħniex qegħdin hawn biex nżommu prodotti li jkunu konformi. Ġifieri importanti li nifhmu din. U m'għandna xejn assolutament kontra prodotti li huma magħmulin minn affarijiet naturali. L-importanti u dik li tisħaq il-liġi illi daw il-prodotti ma jistgħux jiġu maħsubin mit-tfal illi jkunu dawk li mhumiex. Ġifieri, jekk jiena llum ħriġt mal-familja u qed nikol is-sushi, tajjeb, u għada jara biċċa sushi t-tifel ta' sentej tlieta fuq il-banju, għarajt, hemmhekk ovvjament jista' jaħsibha li hija sushi. Tajjeb ukoll naħsbu x'jiġri meta daw il-prodotti x'jista' jiġrilhom, ġifieri. Inti jista' jiġrilek li tifel di ma jkunx jaf x'inhija, tajjeb, jikdimha ma jiblaħħix illa għaliex ħafna drabi tant hija ħażina, tajjeb, illi ovvjament jerġa' naħħiha l-barra, però ir-rawa li tiqpa' hemmhekk once illi inti jekk jiblaħħa ovvjament għandek problema li jista' itella, tajjeb, u mbagħad jibla dak il-foam ġol pulmun u hemmhekk jiġi chemical pneumonia, dik li ngħidu chemical pneumonia. U t-tieni net jista' jkun illi jekk ma jiblaħħix, tajjeb, u once illi tella, hemmhekk ovvjament da mhux se togħġbu, jiġifieri l-importanti illi ma jużax ma jkunx esposta liha. Kif se nżommu diffiċli il-liġi li ħarġet jiġifieri fl-Unjoni Ewropea d-direttiva kienet tan-1987, jiġifieri ilha 25 sena din id-direttiva, direttiva 357 tal-Unjoni Ewropea li tisħaq li prodotti bħal dawn m'għandhomx jitpoġġew fuq is-suq. Ovvjament għax instabu li huma riskjużi, jiġifieri mhux għall-kapriċċ ta' ħadd. Sewwa. U allura kull prodotti li nsibu aħna u riċentament sibna xi prodotti oħrajn naħħejnihom minn fuq is-suq u ġibna l-informazzjoni li kien hemm bżonn fuq il-media li hemm bżonn. Issa biex nagħtu stampa ċara anke lit-telespettaturi li qegħdin jarawna mid-dar. Naf lilkom Charlene bħala ħanut kienet inqalat xi kwistjoni wkoll. Tista' tispjegana daqsxejn x'kien ġara? Mela oriġinarjament gejn il-popolarità nista' ngħidu hekk mill-fatt li ikun nagħmel very realistic shapes ta' soaps magħmulin b'affarijiet li jixbħu l-ikel kif kienet tgħid anke Sur Kassar. Tant kienu realistiċi li vera tista' taħsibhom bħala ikel, però l-idea kienet li tant huma magħmulin b'affarijiet naturali li pratikament huma edible. Ġifieri, meta nitkellmu meta Sur Kassar semma anke il-foam u dawn l-affarijiet, il-prodott u magħmul jekk jienet nagħmel chocolate cake u magħmul verament minn raw cocoa li hija tajba anke ħafna għall-ġilda. So l-assoċjazzjoni kienet li jekk hu daqstant tajjeb anke kważi li prodott hu magħmul bl-affarijiet tal-ikel għax ġisimna at the end of the day dak kollu li titfa' fuq il-ġilda qed jippenetra ġo sistema u hija l-ġilda tagħna qed tikol ukoll to a certain extent. Jiġifieri jekk oġġett magħmul bil-koka li għandu jidher bħala chocolate cake, dik kienet sempliċement eżempju li rrid nagħti tipo ta' assoċjazzjoni li prodotti bħal honey, pereżempju, bħal lasel, bħal affarijiet prodotti jiena wkoll nħobb ħafna nuża affarijiet li huma lokali. Semmejt l-asel huwa waħed mill-affarijiet. Għandek ħalib tal-moss, għandek il-bajtar tax-xowk, il-herbs lokali. Jekk qed nitkellmu jekk qed nagħmel sushi qed nagħmlu verament bis-seaweed. Jiġifieri dana huma affarijiet li tant huma naturali li prattikament huma kważi edible. Issa differenza li ma tagħmlux edible hija li għax għandek il-fwieħa.
Ġifieri, otherwise, mod tagħmel l-ebda tip ta' kawż jekk ħsara jekk inti tiġi biex tiġi you actually ingested. Allura, sorry daqsxejn, Michael, allura ġili pereżempju nafdaħlulkom xi complaints dwar daw il-prodotti? Le, kienu jidħluna complaints, għadhom jidħluna complaints, nagħtu każ mir-reċentament semmejthom u suppost qed iġibu anke ritratt tagħhom fuq il-madul tal-programm, kien hawn grupp, kien hawn kumpanija illi qiegħda tqassam daw is-samples b'xejn ishom ġuġu. Tant illi ħafna nies, ġifieri mhux tfal biss anke kbar, kienu qed jaħsbuhom li huma ġuġu jikdmu xi biċċa minnhom, imbagħad ovvjament meta jtehmu li huma ħażiena mhux se permettini, mhux se ma jaċċettawhomx, tajjeb, ġifieri jħorġuhom il-barra. U dik il-question, ġifieri s-senjura semmiet il-fujħa ma tkolix int. Ġifieri ma ħadd ma rajt il xi ħadd jien jisprejja ġo ħalqu xi naqra aftershave jew xi affarijiet oħra. Ġifieri nifhem illi fihom u ilna jkollna affarijiet li jkollhom il-ħani, wieħed mill-iktar li konna jien niftakarni x-xampu meta kont tifel kien ikun bil-ħani. Tajjeb? Għandiet ma tixorbux. Xalin, inti kont aware però tal-liġi qabel ma bdejt tagħmel dawn il-prodotti? Il-liġi ma kontx onestament aware tagħha, għax hija xi ħaġa li nara jekk il-liġi pratikament tgħid li ma tistax tipproduċi anything that looks like, smells like or packaged like food. Dik hija l-quote ġifieri eżatta kif inhi msemmija fuq il-liġi. Issa, jekk aħna noqogħdu jekk nirċarkaw daqsxejn fuqha, jekk noqogħdu naħsbu fuqha, dak kollu li huwa detergents, meta qed nitkellem issa nixtaqt immur daqsxejn xtaqt immur ħarira lura biex nerġa' nirribatti dak li qed jgħid. Rigward ġuġu li kienet titqassam jew whatever. Please note li l-affarijiet li nagħmel jiena m'għandux assolutament x'jaqsam mal-affarijiet li jsiru b'mod kummerċjali. Jekk prodott jgħid li għandu l-ħani b'mod kummerċjali ma jfissirx li neċessarjament għandu ħani, jista' jkollu biss 1%. Sfortunatament qegħdin f'soċjetà fejn il-liġi tagħna tippermetti li kull ma jkollok bżonn 1% ta' natural product biex ikun jissejjaħ natural dal-prodott. Ġifieri, ara kemm hawn ħafna false advertising fis-suq. Issa, iva, inna nisimgħu ħafna bil-prodotti magħmulin bil-ħani, ma jfissirx imma dak li huwa prodott naturali. So, il-punt tiegħi going back huwa li l-prodott li nagħmel jiena huwa differenti mill-prodott li jsir b'mod kommerċjali. Ma jistax isir b'mod kommerċjali sempliċement għax tant jieħu ħin biex isir, jieħu sapuna tieħu 4 to 6 weeks biex isir. Li ma tistax issir b'mod kommerċjali għax l-ebda tip ta' kumpanija ma ħadd tagħmellek dak iż-żmien biex inti tiġi produced u mbagħad put on the market. Moreover, għandek shelf life ta' maximum ta' 6 months biex tintuża. Xi ħadd imur id-dar u jara jekk hemmx prodott fil-karma tal-banju tiegħu li m'għandux tal-inqas 12 jew inkella 36 months. Meta għandek prodott li għandek minimum inti jekk taqbad fiha iddumlek 12 months sieħa mhux timuffalek. Għax ovvjament kollox għandu shelf life, jekk ma iżidu l-preservative, dan ovvjament. Ma jibqax prodott naturali. Michael, ħana didaqxejn għalik għalix il-ħin ukoll qed jiskada, forsi tista' twieġeb għal il-liġi hija ċara, il-liġi ma tidħolx fuq kemm għandu expiry date lura u dal-affarijiet. Il-liġi tgħidlek jekk hemm prodott illi u qalet kif qalet istess huma realistiċi ħafna l-prodotti tagħha. Jekk hemm prodott huma naturali, ġifieri iżjed u iżjed ħajkunu realistiċi, tajjeb. Jekk hemm prodott illi mhuwiex dak li fil-fatt il-liġi legal notice Maltija u anki l-Ewropea ta' ġifieri, il-terminu tagħha huwa dangerous imitation order. Ġifieri dawk li affarijiet li huma imitation ta' dak li suppost huma. Tajjeb, ġifieri jekk jiena għandi imitation ta' xi ħaġa illi mhijiex fil-fatt ikel, issa kif qed tgħidilna is-senjura mhijiex ikel, tajjeb hija xi ħaġa oħra. Iġini, mela mhijiex ikel. La mhijiex ikel, ifisser li dik hija imitation ta' xi ħaġa illi mhijiex. Tajjeb? U allura tista' tiġi interpretata speċjalment minn nies minn konsumaturi vulnerabbli, jiġifieri qegħdin ngħidu żgħar ħafna u l-anzjani, tajjeb, illi dik hija
prodott illi mhijiex ikel, però tista' tiġi interpretata bħala ikel. Sewa. Mbagħad ovvjament tista' tikola u tista' Jekk hija kwistjoni ta' choking, għax dina semmejtx Malaj, malaj, ma għax ikonna kienet nafu. imsemmija din, waħda mill-affarijiet li Waħda minnhom, kienet xismu. Għax problema għax choking hazard. Kollox jista' jsir choking hazards. ma m'għandux x'jaqsam, mela jrid ftit xogħol żmien m'għandux xogħol li jiena tal-immut. kelli dil-problema, sfortunatament, għalajtih il-ġenna, ġifieri, il-tifel ta' ġuvni ta' 13-14 sena, ftit wara, iċċokja u miet fuq sempliċement cereal. Ġifieri jekk il-kwestjoni li kollox għax choking hazard, dina l-kwestjoni, this goes against my right to be an artist, basically. My democratic right to be an artist. Jekk artist mux ma jistax tħallih jagħmel ċertu affarijiet, mela waqqaf l-artist li jaħdem biħġiġ għax huwa perikolus għal-atfal, waqfu mill-li jagħmel l-affarijiet li tittara hu Malaj, l-intended malaj. purpose, l-intended purpose. L-intended purpose huwa illi l-ikel qiegħed biex tieklu. Dak li mhux ikel mhux qiegħed biex tieklu. Issa, is-sinjura qed tagħmel affarijiet li mhumiex ikel, mela allura ma tistax tikolhom. As simple as that. Mela detergents Kelli ħafna iktar mistoqsijiet għalikom ma' detergents. u stajna wkoll inkomplu ħafna iktar diskussjoni nifsuha iżjed, però ħajkolli nagħlaq hawnhekk. Tal-aħħar waħda. Għajli, għajli. Id-detergents ħafna minnhom, ovvjament mhux ħafna minnhom, dok li huma toxic, tajjeb, suppost li ma jkollhom child-proof cap, ġifieri ovvjament. Ma mhux qegħdin biex magħmulin b'atfal biex jiftħuhom. Kienet diskussjoni interessanti ħafna, nixtieq ringrazzjakom tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Aħna minn hawnhekk ħanibgħat lilkom it-telespettaturi għall-item li jmiss. Ibqgħu hemmhekk. Għawdex huwa meqjus bħala post kwiet, imma raġel mir-Ramla irnexxielu jsib rokna iktar kwieta mis-soltu. Bla dawl u bla ilma. Pawlu l-Caveman ilu jgħixaw madwar 26 sena, ħafna le? Meta Pawlu ġie hawnhekk kien kompletament differenti. Ma kien hawn xejn man. Jien irranġajtu. Mhux issa nuħdu mietu, ma sabbuh qiegħed paradise ngħid għalija jien. Kull ma hawn ħadmu bideħ. Pawlu ma qattax ħajtu kollha għawdex. Insomma twilet taw, mutlaw sar jagħmel 2 years heavy work, concrete. Għalkemm mar kemm il-darba l-Awstralja, dejjem ġie lura. Home sweet home. I got my mum, my dad. Beautiful home. Miegħu jgħix Pawlu l-Caveman, il-kelb. Joqgħod jitemmew il-caveman. Joqgħod ma' l-caveman. Ma. U jaqballu xi ġurdien kultant il-caveman. U xi ħamiemew. U xi naqafeni kitu jieħu kien. Jien nitkellem mija to. Apparti il-kelb għandu annimali oħra bħal tiġiġ u srieda. Fniek, ħamim li jiġi u jmur, u anke xi kamalejonte mistoħbi fil-ħaxix. Xi jagħmel dwar ikel? Bil-landi jew preserve, nħallat preserve, kif sassajja. Jew xi fenek, jew xi pork chicken, jew tiftaħ xi landa u biċċa hobs. Pawlu juża forn tal-ħatab. Dak kollha tal-kukaru. Il-Caveman għandu relazzjoni speċjali max-xemx. Heaven. Alla ħasmaw xejn. Kienu għal-bniedem, kienu għal-garden, kienu għal-siġra, kienu għasfu, kienu ħamjan, alla ħasmaw xejn. Ir-radio huwa importanti wkoll għal Pawlu. My boyfriend, dejjem musmadili. Alla ħasmaw xejn kultanti. Iħobb il-mużika u dejjem xtaq li jsir kantant. Ma nafx skola, ġmen kif kantet mżor nistan isħej. Nistan isħej men.
Meta kien fuq tiegħi kien bejn dawn. Saqsejnih jekk ikollu jitlaqx. For a holiday, maybe. But I die. I leave on here. Pawlu għadu ġuvni. Too many fish in the sea, but hard to catch the right one. Jena miksijat ma ħafna nies kemm għandi xar flus, miksijat ma nies, believe me. Mr. Pawlu ħalli naftit ilu. Pawlu jgħix il-ħajja li juriħu. Ihu għallimnej. Uħriġ talja. Jiksirni misken. My daddy, you miss him, yeah? Pawlu ġili kien jgħix bid-dawlu l-ilma. I prefer naqbad bottu naqbad l-urju. Tixxieħu tibliħ mani. Imma, that's life, man. Ekku lura minn dak il-feature fejn sirna nafu wkoll il-Pawlu l-Caveman, bla dubju ta' xejn ukoll karattru interessanti ħafna ġvera. Mela ħanaddu sal-sezzjoni tal-mużika fil-programm tagħna, ħaniltaqgħu ma' Alex Alden illum. Ħanisimgħu wkoll single min-naħa tagħha mill-album il-ġdid li jismu The Curious Child, għalhekk ħamorru ħanisimgħu din is-silta flimkien. My heart, how it hurts, how it aches to be borrowed and refilled on return. Pull out the poison arrow. Oh, my heart, how it hurts, how it aches to be borrowed and refilled on return. Pull out the poison arrow. The longing creeps into my chest ever so slowly, and I stop breathing. Stop speaking, 'cause I've got so much love to give, but nowhere to put it. So much love to give, but nowhere to put it. Who wants it? Who wants it? Who wants it? Who wants it? Oh, my eyes, how they tie from searching every face for a sign or a trace of whatever I am made of. I catch a hint, but then it slips as quickly as it came. Start hoping for nothing. So much love to give, but nowhere to put it. So much love to give, but nowhere to put it. Who wants it? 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 Who wants it?
Grazzi ħafna lil Alex Olden għalhekk aħna wasanna fit-tmiem ta' programm ieħor. Nixtieq però qabel ma nagħlaq infakkarkom fil-paġna tagħna sabiex titlu fiha ħalli bekk issiru tafu wkoll aktar dwar ix-xogħol tagħna l-istudenti ġewwa l-kumpless tal-MCAS. Għaldaqstant niltaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin, saħħit lil kulħadd. Ċaw ċaw.